Żewġ priġunieri ta' nazzjonalità barranija instabu fil-possess ta' droga x'aktar xeroina waqt fiċċijiet li saru mill-gwardjani tal-ħabs ta' Kordin matul il-jum ta' Tnejn. L-ewwel priġunier f'Diviżjoni 11 instab li kellu fil-possess tiegħu pakkett bid-droga eroina. Minn barra droga nstabulu wkoll bramel li suppost ikunu mimlija bil-proteini iżda kienu kollha mimlija bl-inbit. It-tieni sejba saret f'Diviżjoni 2, din id-darba wkoll fuq priġunier ta' nazzjonalità barranija fejn fil-possess tiegħu instabet droga li x'aktarx hija wkoll eroina. It-tielet sejba fl-istess ġurnata saret fil-kamra tal-Extended Visits, kamra mamra b'salott u li fiha suppost jidħlu biss mart u li il-priġunier li jkun intitolat tal-Extended Visit. L-Extended Visit hija vista ta' 2.5 sa'at u li kull priġunier huwa intitolata li hija suppost sa massimu ta' darba f'xahar. Id-droga nstabet waqt strip search fil-parti privata ta' mara illi marret iżżur priġunier Malti. L-istess mara ftit tal-ġimgħat ilu inqabdet tagħti droga lill-istess priġunier f'awla tal-qorti.